Il-popolazzjoni Maltija mistennija jkollha l-ogħla rata ta' immunità għall-virus tal-Covid-19 fl-Unjoni Ewropea sal-aħħar ta' Ġunju li ġej. Rapport fuq is-sit tal-aħbarijiet Bloomberg innota kif sa tmiem Ġunju li ġej, Malta mistennija tkun laqmet ftit aktar minn 93% tal-popolazzjoni. Dan skont kunsinji ordnati tal-vaċċin. Il-Kummissjoni Ewropea informat lill-Gvernijiet li l-immunità fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kontra l-Covid-19 hija mistennija li tintlaħaq sa Ġunju. Iżda mhux kull pajjiż mistenni jilħaq l-istess rata. Skont Bloomberg din il-mira se tintlaħaq aktar kmieni minn dak previst. Dan għaliex ukoll iċ-ċittadini Ewropej qed juru fiduċja fil-vaċċin tal-AstraZeneca. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li ħafna mill-istati membri se jkollhom biżejjed vaċċin biex ilaqmu l-maġġoranza tan-nies sal-aħħar ta' Ġunju. Dan fil-waqt li qed ikun imbassar li f'dan it-tieni kwart tas-sena se jingħataw madwar 70 miljun doża tal-vaċċin tal-AstraZeneca.